La l mip Laburista Josien Kutajer ħabret li musset tkun qed kontessa l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew li ssir f'ġunju li ġej. B'informazzjoni li għandu net news tindika li Kutajer kella tirtira l-kandidatura taħħa, wa li saret pressjoni biex terġa titħol fi xena l-ex-ministru Laburista Justin Karwana. Jirizulta li l-Prim-ministru Robert Abela kellem diġa l-Justin Karwana biex ikun meċa blistess li meċa biħ l Laburista Rosien min li minn kollu li għamlet se terġa tinat opportunita oħra biex tingħaqad mal-Partit Laburista. Justin Karwane kienet irriżenjat minn Ministru tal-Edukazzjoni u mill-Partit Laburista, u għal il-Kummissarju l standards fil-ħajja pubblika sabbaħatja ħatja ta' ksur ta' etika u abbuż ta' poter meta ta' trattament preferenzjali li s ta' ħablużu ta' fondi pubbliċi. Issa il-Prim Ministru Robert Tabela kien kostret jerġa' kellem mill ġustin Karwana. Persuni fiħdan il-Labor stess et li din il-mossa saħri sabiex Karwana tkun kandidata għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew. U kien Robert li semma l-ġustin Karwana meta t-tnejn ħasem fil-program Ekstra fuq Xandir Nazzjonali. Minna ħata ħal-MP la budista Josienko Tajer affaċċat pressjoni enormi biex titwarra. Ija ġejja mil-fazzjoni tal-ex chief of staff ta' Joseph Muscat kiex kembri u għalek jider li beżet li se u miljata f'din l-elezzjoni. Kim propju għal din ir raġuni li għal li kienet diġa tefet il-nomina taħħa biex tkun kandidata għal dawla l-elezzjoniet Ewropej, issa id-deċidiet li tirtira l-kandidatura taħħa. Fruqt li fristret il-deċizjoni taħħa bħala wahda diffiċli, Josienko Tajer għalet li din kienet għazza li kienem bżon li sif dan l-istadju taħħa. Intant jidher li din l-aħbar intlaqad mod tajjeb minn Cyrus Engerer li b'dan l-iżvilupp issa għandu aktar tama li jista' jkun elet. Però sorsi qed jgħidu li għall-Partit Laburista ikun aħjar li bqa' jimbotta lill europarlamentari Elix Aġu Saliba u l-kandidati Laburisti ġodda Steve Ellur u Clint Flores.